tmur tajjeb l-operazzjoni li saret fuq Lea Xwiereb iċkejkna ta' 3 snin b'kanċer rari fl-istonku. Operazzjoni li damet għaddejja 12 siegħa u li kien possibbli li ssir biss f'Texas l-Istati Uniti, fl-uniku sptar li fih jingħata dan it-tip ta' trattament, l-Anderson Cancer Center. Mument li nissa l-ferħ fost l-ispeċjalisti u l-familja tagħha kien meta t-tifla għamet kwarta wara l-operazzjoni. Ġimatilu Lea Zana spjegat kif kienu fi stat ta' disprament għax ma kienx hemm fondi għal din l-operazzjoni. L-om kienet appellata l-għajnuna li xinkella t-tifla kienet se titlef ħajjita. It-tifla kienet diġà qed tieħu kura l-Ingilterra fi Great Ormond Street Hospital. Kienu diversi li talbu għal-Lea f'Tapinu fosthom raba u ħbieb u persuni mingħajr sielem minn fejn il-familja ta' Lea.